Fid-disgħa ta' Marzu nivvutaw u fl-għaxra ta' Marzu niċċelebraw. Bħal-lum 8 snin il-poplu ddeċida, għażel il-bidla, direzzjoni ġdida, għażel il-progressività fuq min ried idawwar l-arloġġ lura. Bl-għajta ta' Malta Tagħna Lkoll fid-9 ta' Marzu tal-2013 il-poplu ta' mandat qawwi lill-Gvern ġdid, Gvern Laburista. Dakinhar pajjiżna ħeles minn klikka li għolliet il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u tat lilha nnifisha €500 fil-ġimgħa żieda u mbarka fuq bidliet kbar li ħafna minnhom jispikkaw għax kienu tal-ewwel. L-ewwel darba li pajjiżna daħħal is-servizz ta' childcare b'xejn. L-ewwel darba li pajjiżna daħħal liġijiet favur governanza tajba. L-ewwel darba li żdiedu l-pensjonijiet u l-paga minima wara ħafna snin. L-ewwel darba li persuni LGBTIQ ingħataw id-dritt li jiżżewġu lil min iħobbu. Gvern Laburista wera li huwa gvern li jżomm mal-wegħdiet tiegħu. Ħallas lura taxxa żejda mħallsa fuq il-liċenzji tal-karozzi. Indirizza inġustizzji tal-passat, ra l-qalba għal arja aktar nadifa u firma ftehimiet storiċi mal-korpi dixxiplinati. Kienu 8 snin ta' bidliet ekonomiċi u soċjali. Malta ta' qabel l-2013 ma tinarafx minn dik tal-lum. Anki mill-aspett infrastrutturali bdew isiru proġetti kbar. Snin konsekuttivi li fihom pajjiżna għamel surplus, illi sewwa tant issa li pajjiżna bħal kwalunkwe pajjiż ieħor fid-dinja qed jaffaċċja pandemija. F'dawn is-snin kollha kompla jonqos il-qatt u żdiedu n-nisa u l-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Anki f'pandemija globali li laqtet lid-dinja kollha u ħallit pajjiżi b'ekonomiji kbar fuq irkub tihom, f'Malta baqa' jinħoloq ix-xogħol. Illum 8 snin wara, gvern immexxi minn Robert Tabela qed ikun ta' spalla l-familji u n-negozji Maltin u għawċin, mhux biss bi pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika ta' €900 miljun u budget li reġa' ta' u ma ħa xejn lil ħadd, imma għaliex baqa' viċin in-nies u sab il-bilanċ misħoq bejn is-saħħa u l-għajxin tan-nies.